Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Welby's Supermarket, KFC, Dacia Malta, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Illum miegħi għandi persuna li I have desired to meet her. Cheesy you! Kemilek t-reħersi għadik? Il-bira kif intfajt u dimesib nof kif nifta. I've desired to meet her for a long time. Claudette, hello, kif int? Hello, all right. Jena, I'm very happy, vera kontenta li edha wek. Jena u kol. U l ħaġa li nixtieq nibda bihax, l ħaġa li għamilt wara li tkellimna. Mort infittex dak il-klip li għatli bih tal-Parlament. Oh. Mort infittxu, għax jien ma kontx rajtu. Okay. U mill-ewwel mort infittxu. U rajtek. Għax, mela, mara fil-politika, l-illum il-ġurnata jizek għatidħol issa in your next stage of life. Ekko. Il-kapitlu tal-politika tjenala. Tjenala bil-mot u naħseb bħala nisa meta nitlu fil-politika jisna hemm dak l-aspettazzjoni, the expectation li jridu inkunu strong. Trid trabbi oxra. Trid isek irridu n-nisa fil-politika ma fl-istess ħin irridu għam ikunu bħall-irġiel. U dik jiena u li rajtek temozzjona ruħek, jiena fl-opinjoni tiegħi għandna bżonn ħafna iktar emozzjoni. Ma nistawx l-emozzjoni hija parti kbira ta' ħajjitna, parti kbira tagħna. Naħseb hemmhekk ħarġet vulnerabilità tiegħi li qasjien ma kont aware minnha. U allura toġobni ta' il-mod ta' kif bdejta inti li aħna kind of irridu n-nisa fil-politika ma rridhom ikunu bħall-irġiel. Mhux biss fejn tidħol din l-aspett tal-emozzjoni, imma anke f'affarijiet oħra. Mentri naħseb li l-politika mhux biss f'Malta ma internazzjonalment għandha bżonn li jkollha nies diversi ħafna minn xulxin. U hawnhekk fejn naħseb li l-politika qed iddejjaq il-ħafna nies propju għaliex mhix toffri dal-aspett. Jiġifieri jiena dejjem ngħid bdejt ninduna kemm importanti li jkollok varjazzjoni fit-tip ta' nies li għandek fil-politika. Meta fil-grupp parlamentari li tlajna fit-2013 kien tela wkoll ħabib kbir tiegħi Ryan Kallus. U Ryan Kallus huwa inġinier. U f'daqqa waħda għandu ngħid illi raġel xorta, imma inġinier, mhux raġel u avukat, il-mentalità differenti kompletament, il-mod ta' kif jara l-affarijiet kompletament differenti. Illum il-ġurnata il-grupp parlamentari nbidel ħafna, minflok inġinier wieħed għandna 4 u waħda minnhom hija mara. U hemmhekk tara id-differenza kbira fil-mod ta' kif jaħsbu, fil-mod ta' kif jaraw l-affarijiet. L-inġinier huma iktar prattiċi, iktar forsi kultant strutturati żejjed illi għalihom 1 + 1 dejjem equals 2 u ma nistgħux. Ara l-avukati bil-kontra 1 + 1 jista' jkun li jkun 2, imma jista' jkun li jkun 3, jista' jkun li jibqa' 1.
U ħadd ma jaqbel bejnietom dik kollha għax kollha għandhom raġun. Eżatt, dik in-natura u tagħhom. U allura m'għandi xejn kontra l-avukati, inti ma jistax ikollok grupp ta' nies li qed jirrappreżenta poplu illi jkun magħmul mill-istess tip ta' nies, irġiel u avukati. Il-maġġor parti. Vera. U din, jiġifieri illum il-ġurnata l-fatt li hemm iktar nisa fil-Parlament, il-fatt li hemm persuni ta' professjonijiet differenti, dik tagħmel differenza. Tħossok iktar rappreżentattiv meta tagħmel hekk. Imma ma rridx nistema' isni qed naħrab mill-punt li tlaqt minnu inti. Jina ċerta li minti ħataħrab minna, ċerta li ħatu pjaċir, anzi naħseb nitkellem fuqha. Għal min forsi ma jafx fuq xi qed nitkellmu, jina ftit wara limit ħabib kbir tiegħek kienu ħajjalaq kważi sena li ħallina. Mbagħad mietet persuna oħra li wet li l-missieru li ma nsemmix bismu biex ma niftaħx iktar pjagi. Qomt nitkellem fil-Parlament, kont qed nitkellem fuq Karl Guder b'mod partikolari, sellem il-familja tiegħu. U f'daqqa waħda nfaqajt nibki. U ma kienet l-ebda intenzjoni tiegħi vera imma nfaqajt nibki b'mod li ma stajtx nikkontrolla lili nnifsi. U bdejt inħossni frustrata illi ma rridx jien li d-diskors jmur f'dik id-direzzjoni, imma batla mar xorta trid iżomm kontroll għax inkella ħadd ma ħajfmek x'inti tajt qed tol fuq. Ir-reazzjoni tan-nies kienet kbira ħafna. U bħalma tlek meta tkellimna, l-iktar reazzjoni interessanti li kelli kienet mingħand ħabib tiegħi insellimlu lil Rodrik għalli qed jikkuntattjawk nies fuq dak id-diskors għatlu iva għatlu ma mija x'reaction kbira kelli. U r-reaction tan-nies x'kienet fuq kif? Kemm emozjonajtni, kemm pożittiva u sabiħa. Ma dan il-ħabib għalli irrispettivament mhux qed jgħidulek in-nies għalli inti għandek bżonn lajnuna. Tlu sorry? Għalli naħseb li inti għandek bżonn daqsxejn għajnuna għalli għax naħseb illi kif ngħidu bl-Ingliż you're in a place you don't really want to be in it. U fost il-persuni li kontatjawni, u vera kontatjawni ħafna nies kuħad bl-istejjer tiegħu kuħad jgħidli mamma mia vera smajt affarijiet f'dawk il-ġranet. Ikkontattjani professjonista u għalli li hu qiegħed jiddilja ma' sitwazzjonijiet simili wkoll, għalli nixtieq niltaqgħu ta' nitkellmu għalli jkollok daqsxejn iktar familjarità u għatlu niltaqgħu biqalb kollha għatlu però inti terapista għalli iva. Għatlu, importanti niltaqgħu nagħmlu session għax għandi bżonna. F'daqqa waħda hekk irrealizzajt li jien kelli bżonn lajnuna, li dak li ra il-ħabib tiegħi Rodrik kien vera dak li kelli bżonn. U kemm importanti li jkun hemm xi ħadd li jgħidlek illi inti ma tindunax. U bdejt nirrealizza illi saftit ilu konverzazzjoni hekk kienet tant emozjonani, issa mhux minix emozjonata, xorta tibda moħħok jibda jmur lura dak il-momenti, imma nista' nitkellem fuqha u nista' nitkellem fuqha b'mod tranquill u ngħid kemm nieħed balal minn fuq l-istonku minn dakinhar law. Ħafna emozzjonijiet li ma jiġux ipproċessati. Allura ħafna drabi peress li aħna nkomplu we continue to function fil-ħajja tagħna ta' kuljum, aħna naħsbu li we're okay. Għax diki u ħafna jaħsbu li tmur terapija meta qiegħda ġo kriżi. Imma u xi kultant nistennew kriżi biex tiġrinna, imma xi kultant tant inkunu qed niffunzjonaw, tant inkunu qegħdin daw ħafna distractions naħdmu li ikonna daw l-emozzjonijiet li ma nipproċessahomx. U mbagħad daqqa waħda tasal f'punt fej ma tistax tikkontrollhom bħalma ġara lilek dakinhar. Ftit qabel ma dħalt fl-istudio telat li ġil
Kontet nara taf kif jiġrilek, meta tara xi ħaġa mbagħad jibqgħu jitlawlek. Kontet nara l-awards li rebħu sensiela li nħobb nara ħafna li hija The Pit. U l-attriċi prinċipali li hija il-senior nurse ta' Departiment tal-Emerġenza fl-Isptar ta' Pittsburgh, waqt waħda mill-interviews li għamlula, daret lejn il-prezentatur u għaltlu inti qastaf x'għamiltli f'ħajti, għaltlu qabel ma tħalt f'The Pit, għaltlu kont għaddejja minn żmien I was in a dark place, għaltlu. U għaltlu li hu qal xi ħaġa li mbagħad influenza b'tali mod illi she started taking action. Bdiet tinduna li hemm bżonn tagħmel xi ħaġa bħajjitha. U dan kien eżatt qabel ma ngħatat il-parti f'The Pit. U tħoss li kieku ma kienx dik l-intervista li rat lilu jagħmel ma xi ħadd ieħor. U li kieku ma marritx għall-għajnuna, imbagħad meta marret għall-auditions Ma kienitx tieħu l-parti. Kienet għadejja żmien diffiċli ħafna u naħseb illi huma dawn l-affarijiet irrid ikollok trigger illi inti xi ħadd x'imkien anke xi ħadd ma tafux forsi ħana issa qed nitkellmu. Ma nafx. Min jaf kemm hemm nies jgħidulek anke jien ma jiena okej ta'. Isek bħalma tinti trid tkun okej, imma trid tkun okej għal kulħadd. U ma taqafx taħseb inti x'okej għalik innifsek. U għaw min forsi ma jagħtix kasu persuna bħalma ċempellilek u għallek għandek bżonn lajnuna, inti staj taqtlu għamorrajta u dik kienet fażi u dik għax. Irrid lajt ukoll li il-mod ta' kif qalili anke speċi li saħu għalik kemm trid. You know, għalli ma jien naħseb li inti għandek bżonn tagħmel xi ħaġa. You know? U f'daqqa waħda rrealizzajt vera, u mbagħad mort għal dik l-ewwel session u minn dik l-ewwel session komplejt għaddejja u ma naħsibx li 100% okay. Ma dik it's a journey. But I'm okay with not being 100% okay. Qed tifhem? Imma l-affarijiet li komplejt inħaffer u nfittex fija nnifsi li forsi kont qed inwarrabhom xi ftit u allura tibda tajt fil-ħajja u tant għaddi minn affarijiet b'mod personali illi mbagħad il-kapitlu tiegħi fil-politika huwa dak ukoll li inti inkollu tiltaqa' ma' nies bi problemi. Imma qatt ma tiltaqa' ma' xi ħadd illi kemm ikollok hekk konverzazzjoni sabiħa biss, għax ħana ngħidlek u tibda. U dak hu x-xogħol illi għamiltu mid-2013 sa din is-sena u realizzajt li it's time for me to stop. Jiġifieri jien mhux għax kelli problema ma' ħadd ma' xejn. Manki It's time to move on, no? Il-mama tiegħek. Jiena wkoll għaddejt il-mama tiegħek 5 snin ilu. 5 snin ilu għaliex il-żmien tant itir kelli vizzju dejjem ngħid 3 snin u nofs, 4 u realizzajt 5 x'in ngħid. Jisni dejjem weħilt f'dik kull min jgħid li kemm ilha li ħallitna l-mama, ngħidu 3 snin u nofs, 4. Bat irrealizzajt li 5 snin ilha nieqsa il-mama. Ħassejta ħafna lill-mama. U tiskanta l-affarijiet iż-żgħar illi kont inċeplilha kull filgħodu. Da ħaġa hekk qabel jew nkun qed insuq sejra x-xogħol, la ħaġa nċempellila. Kif int ma lejn l-aħħar batijiet immens għax għaddiet minn kanser diffiċli ħafna. Imma it-tobba tagħha u n-nurses kienu jgħiduli imma ħidin ommok fighter ta' din ħadd ieħor bħala taf kemm ilu mejjed. U kienet tgħidli niġġielidlu ta' niġġielidlu hekk tmislija. Le. Jiena f'konna rajjiena u kienet tgħidli ħanistrieħa xi lejla ħanoħorġu. Ħatoħroġ isek biċċa tal-art ma fejn sejra. Le, dak nistrieħa. Mbagħad ndellek naqra xi ħaġa żgħira ma kienx dellek tanta tal-makeup. Ndellek naqra xi ħaġa.
nilbes pulit, għax kienet tilbes pulit ħafna. U tara, kon għajdila ma fejn sejra. Tajli mmurant ħbib tagħna. Dawk jifmu, jekk ngħidulhom illi ma niflax irrid nitlaq, jifmu. U jindik laqwa, imma mhux sew il-papa joqgħod id-dar. Hekk, kon ngħidilha, asli inti msakkra jew sakkartu jaħasra. U kienet tagħmilha. L-għada fil-ħodu kont ingommejta biex inċempelha nara, kif mortu ma, all right. Imma jien ma nafx kif kienet kampa. Ma nafx kif kienet kampa u kienet iżżomm lilha nnifisha għax dak it-tip meta konna żgħar, ma toqgħodx tintelqilha fuq il-mejda, trid toqgħod dritta u saqaj kif tpoġġihom u l-katleri kif inżommu l-etikett kollu tad-dinja. U xi ħaġa l-impressjonajtni meta tli lill-mama tiegħek telqet mill-iskola ta' 11-il sena. Ħarġuha mill-iskola ta' 11-il sena għaliex talbuha biex tgħin fid-dar għaliex kienu familja kbira u pratikament kella oħta li kella kondizzjoni daqsxejn diffiċli li bqija kienu kollha boys u allura kellha toħroġ mill-iskola. Imma l-mama jekk kont tiltaqa' magħha ma kontx tinduna li ma kienx dik impressjonatni. Ta' ftit skola, jiġifieri kienet tikteb pulit, kienet titkellem b'Ingliż sabiħ ħafna. Lilna jiġifieri kienet dejjem tgħidilna, dejjem tħallat ma' min huwa aħjar minnek. Dejjem hekk kienet. U lili kienet ittina ħafna pariri, ħafna kont. Perjun kont dejjem intija il-ħin biex tajdom li l-affarijiet u kienet very straightforward, jiġifieri mhux se toqgħod iddurlek mal-lewża, tajdhomlok sew l-affarijiet, tuħux għalik imma ħanajdlek, hekk. Issa għamel int, hija għażla tiegħek, imma jiena kieku nagħmel hekk jew qatt ma kienet tgħidli għamel hekk. Għax kienet taf li probabbilment nagħmel l-oppost bħalma jagħmlu iż-żgħażagħ kollha mal-ġenituri tagħhom, So, kien hemm ħafna affarijiet u mbagħad ikun hemm affarijiet oħra li inti qas tirrealizza li jkunu burden għalik. Pereżempju, jien fit-terapija għandu ngħid illi it-toqol tal-problemi tan-nies kienu ferm kbar milli kont qed nimmaġina jien, jew it-toqol tal-li ma jirnexxilek xtejn lil xi ħadd. Speċjalment nies illi vera għandhom problema soċjali kbira. Jiġifieri kienek ma rrealizzajtx li meta ma tistax tgħin lil xi ħadd kienet tħalli impatt emozjonali ħafna fuqek għax tħossok l-inqasthom. Eżatt. Issa jiena kelli waqt għandi vizzju ngħid lin-nies kienet għalmiti li mara li kienet tiġi tgħinni fil-kampanja elettorali u hekk. Lin-nies dejjem kont ngħidulhom ħaniprova, minix iwedek, ma ħaniprova. U ħafna nies ir-risposta tagħhom hija jiena l-aqwa li tipprova. Però imbagħad tiltaqa' ma' każijiet li huma ġenwini ħafna ta' u ma tista' tagħmlilhom xejn minħabba vera affarijiet żgħar. Dak li ngħidulu red tape. Jew inkella jkunu nies li iktar li jbagħtu huma nies illi qegħdin propju fuq il-border ta' bejn għandek dritt għal dik jew għal din. U huma der on the border hekk. U tgħidilha x'inti ma taqax għaliha dik, ma nistax immexxilek fuq dik. Jew inkella ħafna drabi jiena ma nħobbx lin-nies nagħmlilhom xi ħaġa imma ngħinhom biex jagħmluha. Yes. Okay, għax give a man a fishing rod. U din li nagħmlu n-nies dipendenti fuq il-politiċi għalija huwa disservizz. Okay? Ħajerġgħu jiġu jfittxuk vera, imma jiena forsi għax magħmula daqsxejn differenti, ma nħobbx lin-nies nagħmilhom iktar dipendenti fuq ħadd. Tixtieqhom lodda biex huma jkunu jistgħu jagħmlu l-affarijiet għalihom. Anka biex tifhem li inti fil-ħajja dejjem għandek għażla, jien din
hija xi ħaġa li nemmen ħafna fiha. Fil-ħajja, ħafna drabi aħna ma nafux li għandna għażla, mhux għax m'għandniex. Jiena llum kelli għażla li ma niġix. Imma jien xtaqt niġi. Issa biex ġejt hawnhekk, kelli nagħżel li ma nagħmilx affarijiet oħra. Imma ħafna nies ma jifhmux dal-kunċett. Ma jafux li inti għandek drittijiet, lista ta' drittijiet. Li ħaġa ħafna nies id-drittijiet tagħhom qasja fuqhom. U mbagħad hemm nies bl-oppost li jippretendu li għandhom dritt għal kollox. Imma mbagħad ma nifhmux li d-dritt iġib miegħu obbligu. Jiġifieri l-iżżgħażagħ pereżempju, okay, għandhom dritt għall-edukazzjoni. Fair enough. Però għandhom l-obbligu illi jistudjaw, jagħmlu l-almu tagħhom. Jiġifieri f'affarijiet oħra l-istess ħaġa. Anke nies li għandhom problemi kbar soċjali ukoll għandhom għażliet. Inti jista' jkollok l-għażla illi toqgħod tibki xortik u ma tagħmel xejn. Ara xi ġrali. Ara jien sfortunata, jien kulħadd għandu għalija u tidħol f'din il-litanija u tispiċċa temminha. Vera. Mentri inti tista' tgħid jien fiċ-ċirkostanzi diffiċli ħafna tiegħi. X'nista' nagħmel? U meta tfittex tista' tagħmel, tiskopri li tista' tagħmel ħafna iktar milli ħsibt. U meta tibda tagħmilha, inti mbagħad tibda timxi lejn il-pass li jmiss. Issa meta tkun mara speċjalment, ħafna drabi iltqajt ma' ħafna nisa jiena li huma jew fqar jew f'riskju serju ta' faqar. Magħhom mbagħad hemm it-tfal illi speċjalment meta nitkellmu fuq single parents, listi biex niġġudikawhom kemm trid, kulħadd jittimbra u kulħadd hekk. Għax ikun hemm min jabbuża u hemm min jabbuża, okay? Ħanajdlek storja ta' mara li vera nammira. Illi ma nara ħafna snin min jaf forsi tara dan il-podcast u tikkuntattjani. Darba ġiet qudiemi mara pulita. Għat imma dixi problemi jista' jkolli għandha, ma kienet. U kif ħanibda inkellima u nsaqsija l-affarijiet, għat li mela qabel xejn tiġġudikanix. Għattela, ma konċet għat li kulħadd jiġġudikani. Għat li għax nżomm ruħi sew kulħadd jaħseb li jiena m'għandix problemi. Għat li tarani kemm jien pulita, għat li du l-uniformi tax-xogħol. Għat li daqqa nilbes l-iskarf u daqqa lew u nies ma jindunawx. U kienet taħdem għaditta, kienet iddur il-ħwienet, tbieħ l-affarijiet, imma kienet l-uniformi tax-xogħol. U kienet iżomm ruħha imma minħabba sitwazzjoni kera ħafna ta' separazzjoni, din kienet tgħix fil-faqar. Ma nixtieqx ngħid fejn u kif, ma kienet tgħix f'miżerja kbira, li jien meta qalt li fejn tgħix u kif tgħix, ma rridx nemmen li din il-mara qudiemi pulita b'dak il-mod, preżentabbli għall-aħħar, qalt li timmaġina kieku jiena ma mortx naħdem, kieku jien ma naħdemx fejn naħdem. Timmaġina f'liema stat qiegħda jien u kellha t-tifla. Qalt li qiegħda din, qalt li kif nista' li għandi tifla xebba. Rrid nagħtiha l-eżempju illi tkun xi tkun iċ-ċirkostanza trid tinħasel, tbiddel, tqum minn hemm u tagħmel il-pass li jmiss. U din għaliex sfortunatament kien daħaq biha sew ir-raġel tagħha u kienet spiċċat minn għalija li għandha proprjetà u din il-proprjetà kienet bl-illegalitajiet kollha tad-dinja li dima li ħadd mismaħħa iktar inkwiet milli soluzzjonijiet. Kulħadd kien jaħseb li din kollox okej. Mentri din bl-oppost ta' dawk illi m'għandhomx daqshekk problemi u jintelqu. Wellbees.mt, your favourite online supermarket.
free delivery on orders of €65 or more. Meta nisimak titkellem, kollox jagħmel hekk join the dots f'moħħi, għax nibda ninduna kemm qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn li tkun awtentiku li bniedem vera jarak hija xi ħaġa li kulħadd qed nitfgħu maskla fuqha. Li terġa' toħodni lura għal dak il-klipp tiegħek fil-Parlament li inti xxerjajt għax rid turi l-vulnerabilità tiegħek u li meta inti orejt your authenticity, in-nies ara kif bdew jibatulek messaġġi għax din hija xi ħaġa li għalkemm ngħixu f'soċjetà fejn kulħadd jitfa' maskla, però kif persuna tinżaħħa dik il-maskla qisu kulħadd jgħid għal irwieħ bħali dik. Jiġifieri jekk irrid nilħaq persuna waħda illum li qed tismana nitkellmu li ngħidula ħares m'intix waħdek. Però aħna din ngħidu qed ngħidulek tintelaqx. Kif qed tgħid inti għamel il-pass li jmiss. X'inhi l-iktar ħaġa li meta issa ovvjament qed jingħalaq il-kapitlu tiegħek fil-politika, xi ħaġa li inti you're very proud hekk, kburija li għamilt? Hemm diversi affarijiet illi nħossni hekk illi sodisfatta ħafna, pero naħseb kien hemm liġi partikolari li ħdimt ħafna fuqha illi kienet emenda kostituzzjonali, mela il-liġi l-iktar importanti f'pajjiżna hija l-Kostituzzjoni. U hemm kapitlu fil-Kostituzzjoni li jitkellem fuq id-dritt illi inti ma jkunx hemm min jiddiskrimina kontrik. Okay? Li din hija ċara il-liġi, jiġifieri tajt illi ma tistax tiddiskrimina bejn mara u raġel, eċetera, eċetera, fuq reliġjon, hemm lista twila. Imbagħad l-aħħar żewġ kelmiet kont żitthom jiena wara diskussjonijiet fejn konna żidna illi ma tistax tiddiskrimina kontra persuni għabbażi tal-orjentazzjoni sessuali tagħhom jew l-identità tal-ġeneru u l-identità tal-ġeneru. Jiġifieri dawk ma dik il-lista sem dawn iż-żewġ kelmiet lejn l-aħħar tal-paragrafu u dawk għalija huma sodisfazzjon kbir. Issa qegħdin fil-liġi ma jfissirx li qed isiru għaliex dik hija id-dieqa l-kbira bħal meta titkellem fuq diversi affarijiet oħrajn. Ta' jiġifieri ma noqdux nimmaġinaw illi għax għandna drittijiet u għandna dmirijiet kulħadd qed jimxi magħhom, mhux bil-fors tkun qed tikser il-liġi li bil-fors trid tmur il-ħabs għal dak li qed tagħmel, imma jiena ġewni każijiet pereżempju ta' persuna li bidlet l-identità tagħha. Mela tajnija l-għodda li din il-persuna li tista' tbiddel l-identità. Tista' tbiddel l-identità, u mbagħad tiġi qudiemek u tgħidli mingħand is-social services bl-isem li kienet qabel. U dik persuna tibki quddiemek u tgħidlek għaddejt mhix għaddejt, imma minn tant. U jiġifieri niftakarni immur għand il-Ministru speċifiku ngħidlu jimporta tgħidilhom minix qed ngħidlek xi ħadd apposta ta'. Imma f'każijiet bħal dawn qed tweġġa' lil dik il-persuna b'mod isek, isa dik il-persuna m'għamlet xejn, mentri dik il-persuna id-deċiżjoni biss li tasal li tagħmel dak il-pass enormi f'ħajjitha huwa kbir u jrid jiġi rispettat. Imbagħad hemm affarijiet oħra ta' jiġifieri jien naf bħala liġijiet tant għaddejna liġijiet. Il-ħasra fil-politika hija illi jekk ma jkunx hemm kontroversja ħadd ma jagħti kasa. Imma fil-fatt jgħaddu ħafna liġijiet mill-Parlament illi jgħaddu dak li aħna ngħidu b'mod unanimu, jiġifieri baqda illi kulħadd jivvota favur. Okay? U allura ma jkunx hemm min joġġezzjona fuq.
Imma l-iktar li għamlu headlines huma liġijiet li inti huma Kontroversjali. kontroversjali u li jkollok min jivvota kontra u min jivvota favur. Allura għax ma naqblux, allura hemmhekk għax ma toġobniex l-autentiċità, irid bil-forsi kollok grupp ta' nies kontra grupp ta' nies oħra. Dik ukoll, pereżempju, ġieli qalu li nies intom jiġifieri titkellmu u tiċċajtaw bejnietkom. Ħbieb intkom. Minix se noħroġ fil-weekend ma' membri tan-naħa l-oħra, imma jekk qed niddiskutu liġi. Jew ħanati eżempju. Inti għandek diversi membri parlamentari li jkunu parti minn delegazzjoni u jmorru konferenza internazzjonali. Se morru noqogħdu quddiem in-nies, quddiem pajjiżi oħrajn nitqatlu bejnietna, mhux niftehmu x'jaqbel għal Malta. Pereżempju jien kont fl-OSCE, okay? Konna morru niftehmu min ħaj jitkellem, fuq xiex se nitkellmu, naqblu bejnietna illi dik ħan nivvotaw hekk favori dik ħan nivvotaw hekk. Bħala Malta imma u dik tagħmel differenza, ma nistax imbagħad ma li tispiċċa dik il-konferenza tibda tajjar il dik il-persuna ma tarax. Għas nimmaġinakom. Le, imma ħafna nies jaħsbu li bil-fors trid tkun Ikun hemm laqża l-antagonizmu imma wis, kultant nistennew iżejjed. Illi inti jiena u inti m'għandix dubi li hemm diversi affarijiet li ma naqblux fuqhom, imma xorta ħan nirrispettak u fl-aħħar mill-aħħar kif jgħidu bl-Ingliż we agree to disagree. Ma tistax taqbel 100% fuq kollox ma' kulħadd. Il-ħajja tkun vera boring kieku kienet hekk, mhux hekk. Inti meta iddeċidejt tidħol għall-politika għamil deċiżjoni. U d-deċiżjoni hija li m'intix li ħadd jaqaf tkanta. Jiena qabel ma kellimtek ħsibt li kienet parti kind of part and parcel li inti la tħalt għal-politika isek ma tistax tibqa' entertain, per intat li no, kienet deċiżjoni tiegħek. U għalfejn? Jina kont nara propju mill-bidunet li ħabbart li ħanoħroġ fil-politika, kont naqla ħafna kommenti negattivi, ħafna tajjir, ħafna zebliħ, in-nies ma kinux qed jieħduni bis-serjetà, mhux in-nies, mhux in-nies. U jien kontat m'għandix irid nibqa' nagħmel hekk. Fil-fatt jiena naħseb li Desire saret iktar popolari propju għax jien waqaft inkanta. Għax saret daqsxejn is-song li tindaq għax il-kantanta ma tistax tkanta kind of thing. Jien kienu jinkuni jiġifieri ħbib tiegħi laburisti pereżempju għax kienet tindaq f'xi mass meeting tal-Labor u jibatu ili biex jinkuni. Imma li mandunaw xogħol qed jagħmlu li pjaċir kbir. Għaliex il-lum il-ġurnata di il-kanzunetta it took a life of its own. U saret innu. Ġanni dejjem hekk jgħidli. Ġanni jgħidli, ovvjament inkantaw l-innu ġek. Għalih Desire. Kif bdiet di li saret moda fit-tiġijiet, kulħadd irid iddoqqa. Jien fuq livell personali naħseb li ġara għalmenu lili jienek nara l-situazzjoni. Kienet ikkuntatjatni Martina biex inkanta fit-tiġ taħħa u ta' Emma. U jiena għattila lele Martina xina semini xet inkanta u diħodi tobi kbira. Minni se ngħidilkom il-kliem eżatt li użat, imma sabqa how stupid, tamili. I disagree. Ta' kif tagħmel Martina. Naf kif nagħmel. Għatela, I'm sorry Martina, minni se nkanta jgħilek. U sadan it-tant, għalti li ħajkun hemm Ġanni, u ċempilt il-Ġanni, għatlu di trid tinkanta, għatlu ma jiena. U jgħalli mhux xorta. Għalli inti xaħat għalek ma tistax. Għatlu le. Insomma, għajt naħsibha. U konnet nitkellmina u David ir-raġel tiegħi u għatlu naħseb m'hemm xejn ħażin tagħmel inkanta. Għatlu u jien għamil Desire biss u nieqaf. Għalli inti taf dak. Insomma, to cut a long story short, ftemt ma' Ġanni, insomma, mort għattiċ. Martina ma kienx taf. Kantajt.
Isa, jien naħseb illi Isa kella ħiel li ħanamela ma Isa ma kienx ċerta maħabba li kondi ġattela le u jum ma qatx nidħol fiha. But word għamil Dillenburg song. Li ma realizzajġ dak il-ħin li kien hemm Ben Kamil u dan tefaħa live dak il-ħin fuq Facebook. U f'daqqa waħda il-messaġġi li bdew diħlin. Kulħadd mela rġajt kanta, ara jkolli tiġi. Oh no, issa x'għamilt. You opened Pandora's box, Jien ma kontx naf li din vera tindaqdaqsek fit-tiġi, ġieli mortiġ undaq. Min kun naħseb li biex jinkuni jew xi ħaġa, ma kontx indu ngħid li di vera għada d-dejja. U xej f'daqqa waħda. Imma literalment splodit. Jiġifieri thanks to Martina, thanks to Ben Kamil, thanks to Gianni, u diversi kantanti baqgħu jkantawa. Jiġifieri, ma kontx qed inkanta jien, ma kienu qed ikkantaw huma. U llum il-ġurnata forsi tażel. Nista' nimmaġina kieku tmur kull fejn isaqsuk biex tmur, kieku naħseb weekend, every weekend busy. Ekku, u allura meta nista u mhijiex il-linja jiena llum il-ġurnata barra x-xogħol parlamentari jien għandi xogħol impenjattiv ħafna u allura joħod li ħafna ħin u xogħol għal qalbi immens u mhux ħanħalli issa li dan ix-xogħol l-affarijiet l-oħra fixkiluni minnu, jiena magħmula daqsxejn hekk li dak li qed nagħmel irid nagħmlu sewwa. Interessanti ma kif inti isa ħajtek mill-bidu isek bdejt kont qed tistudja biex tkun teacher. Iva. Mbagħad ħadd li mor tara ir-riżultati tal-ewwel sena. Ir-riżultati tal-ewwel sena. Ma ġibunix. Eħe. U kif qiegħda hekk nara dit-tabella New BA Course Theatre Studies. Interessanti. Tħalt għatulhom jien qiegħda l-ewwel sena għal teacher għalu li trid tirreżenja. Okay, ħriġt mill-uffiċċju, irreżenjajt, tħaltem, applikajt, mort id-dar, ma qalli kif mort. Okay, x'ġara. Għax irreżenjajt, taħseb li inti brava tagħmilhom dal-affarijiet. Anyway, imbagħad tħalt theatre studies, imbagħad meta wasajt lejn l-aħħar tal-kors kienu ġew lecturers mill-Università ta' Bologna jgħalmuna u qed inkellem il-wieħed minnhom speċi fuq x'nista' nagħmel fil-futur. Għalli għax ma tiġix Bologna tagħmel il-masters hemmhekk. Ma kontx sibta. Għalli hemm kors interessanti. Ħafna għalli għandek Taljan tajjeb, ħafna għalli naħseb li timmanage. Qed insaqsi, sirt naf li kien hemm scholarships maħruġin mill-Gvern Taljan tru l-Ambaxxata Taljana, l-Istituto di Kultura li għamel ħafna ġid f'pajjiżna, għandna numru kbir ta' vets li kieku ma kienux għal dawn l-scholarships. Mhux kulħadd kien jirnexxielu li jmur jistudja l-vet barra. Xejn spiċċajt mort Bologna, ġifieri. Sejt li inti hemmhekk ħatoħodni l-ħajja. All right. Isek ma tiġġilitx biex tibqa' hemm, isek ħażi teacher, mbagħad hemm, mbagħad mort hemm. Mbagħad ċemplulek biex fil-1993, Rea Ġus. Ekku, proset, iva, meta kont qiegħda Bologna. U hemmhekk ċempili Rej biex Rea Ġus għalli għandi song għalik għalli tidħol fil-festival kien rani fil-Voices. U għatlu li qiegħda nistudja, għatlu issa tfixkulunix, kind of thing. Però l-mama tiegħek toġobni l-mama tiegħek jiena ħi. Għaltlek. Għaltli. Għajtlek, toġobni Għajdla, għajdilhom ħa naħsibha. Bat rġi ċempitlu, tlet naħsiba. Għax il-mamak għalli najdlek. U mortu tajjeb. Iva, kont ħadd semma mal-bajzu, tistaw s-sibuha online,
ma nafx minn kien tellaħ, ma duet vera sabiħ għal-qalbi immens. Anja ta' Ħajti, You Are My Music. Dak iż-żmien konna nkantaw biżewġ lingwi u kien hemm l-orkestra wkoll li kienet sabiħa ħafna. Konna ġejna ndukun xi l-5 post xi ħaġek, ma konna morna tajjeb u bqajt nieħu sem minn 93 sa 2000, 7 snin. Dejjem ġejt ma ta' qudiem, xi darbtejn it-tieni post, it-tielet. Ovvjament Desire telat. Desire. Imma isek inti tikkrea affarijiet li ma jintesewx malajr, allura għandek Desire, u mbagħad anki kellek Sfida. Iva. Sellili. Lillum il-ġurnata anki l-kelma Sellili. Isa baqat. Many years later, xorta. Dak li jkun ma jistax jgħid Sellili mingħajr ma jiftakar. Fil-programm. Fil-programm li għamel kemm għamel snin? Għamel 15. Għamel. Ara, over a span ta' 20 sena, naħseb għamilt 12-15 namlu off and on. Iva. Li baqa. Kull-jum, Ma nafx kif. Kull-jum. Xina sena għamiltu live, għatlek sena għamilt live u kont. Fih, Nasgur li fih. Fih il-live, fih. U baffarijiet, which can go wrong. Fostom, l-ewwel 3 xhur ġak konna bdejnieh biex just in case ma jirnexxix inwaqfuh. Kien beda f'April. Minn April sa Ġunju. Lami. Mela. Mhux is-soltu Oktober. Kien test. Kien test. Fi żmien meta ma kienx stazzjonijiet li fil-PBS u l-PBS kienu jiftħu l-istazzjon fl-4. Mela, jekk ngħidlek kif bdiet il-proposta titħaq. Kif bdiet il-proposta? Għaluli, aħna ndaħlu li l-ħaddima tagħna għax-xogħol u ma niftu l-istazzjon u sija wara jibdew bl-overtime. Nistgħu nibdew nagħtuhom xi ħaġa x'jagħmlu qabel titħajjar tagħmel programm. Okej. Il-lammi. Ħanaħsibha. Il-mammi tqalt li never say no. Never say never. U fil-fatt, konna minn fejn tibda tagħmlu programm, tlabtom li kolli direttur tajjeb, kelli li Franz Lija, nsellimlu minn hawnhekk. Franz. Mbagħad għaluli ħanduk persuna biex tigwidak, persuna b'esperjenza. U tawni lil Gloria Mizzi. Anti Gloria. Xiġmil, kemm memorji sbieħ. Kienet toqgħod tistennini ma li jispiċċa l-programm. U eżatt kif nispiċċa insibek tistennini fuq fit-taraġġ. Tamilli. Wara kull programm ta' u battajt, per eżempju, hawnhekk kont tajba, dik il-biċċa iva. Imma di xri għalfej għatta. Toqgħod titkellem fuq minn hemm wara l-kamera. Mela n-nies jarawhom. Ovvjament naħseb kella il-perċessjoni tagħha ta' presenter kif trid tkun. Imma minna għadni ħbib magħha. L-interessanti li inti l-lonċjajt nispal Claire Aġus. Iva, ħdimt ħafna ma' Rej, Kallejar, Rej konna sixth form flimkien. Oh, wow. Iva, jek ta' bank ma' bank. Oh, wow. Il-ħin kollu piċċikati konna. Must have been fun. Kemm avventuri, gbar. U diversi oħrajn jinnaf meta kena l-Max Plus, per eżempju, introduċejna jinnaf il-Kjara biex tippreżenta. Il-Group 6 Above kellhom il-programm tagħhom ukoll. Joseph Bonello konna introduċejni hemmhekk ukoll. Naħseb anki True Sfida min jaf kemm tara. Dawk it-tfal. Dawk ngħidulhom it-tfal hekk. Okay. Ronaldo, wieħed minnhom. Frank. Sean Buħaġar. Ironikament, Daniel Kawki kien inqala mill-isfida u ltaqa' mal-mara tiegħu Christine waqt l-isfida. Wow. Mela Rachel Vella, Rachel Fabri, Dorothy Bezzina, Ritjan Sacco,
Simon Law, nipprova niftakarhom kollha u meta tibda semmi ta' miżbala x'tħalli n-niżbarra. Barra u tajt mela nikdbulek disclaimer. Ekku, aħfruli. Issa allura issa li il-kapitlu tal-politika ħajnala. Naraw f'xi kompetizzjoni tal-kant, titħajjar, is it over, is it not? Eurovision leta, insa. Imma nammetti li meta nara mużika ma xi ġmiel. Il-ħolma li nerġa' xi darba nkanta orkestra kbira wa hemmhekk, mhux neċessarjament biex nikkompeti, imma dak il-feeling ta' orkestra kbira. Jien għandi song bil-Malti jisimha Kunċert li kien kitiba jidir li Sami Gallia kien kitiba, mbagħad kien għamel l-arranġament tal-orkestra Dominic Gallia. Bi kliem ta' Ray Mahoney, sabiħa immens din is-song. U din darba kienet ġitni l-opportunità immur Bratislava inkanta ma' orkestra. U niftakar il-Dominic Gallia tani l-partitura dal-aħħar ġiet fidejja ma nafx kont qed inqalleb u sibta. U ma di l-orkestra kbira u kultant ngħid kemm nixtieq nisma' dik is-song ma l-orkestra nazzjonali hekk waqt mużika. Forsi qed jismana xi ħadd li can make it happen. Sellili. Claudette, xi trid issir la tikber? Għax wasalna fl-aħħar Ma nafx li tinsir, pero dak li qiegħda nagħmel bħalissa, jiena bħalmatlek għandi xogħol vera interessanti. Jiena naħdem mal-Università ta' Malta. U xogħli hu li nsib il-fondi, il-finanzi biex issir iktar riċerka. Mhux għax mhix issir riċerka, imma hemm ħafna riċerka li qiegħda tistenna biex issir skont kemm niġbru fondi għaliha. U dan huwa xogħol li qed itini sodisfazzjon kbir ħafna. Jiġifieri qabel ġejt hawnhekk niċċekkja l-affarijiet u nara x'qegħdin nagħmlu malli nitlaq nerġa' nkompli b'eċitament kbir għaliex inti jkollok riċerka f'kull qasam għaddejja, jiġifieri fl-Università ta' Malta ssir riċerka fuq l-arkeoloġija, fuq il-konservazzjoni ta' xogħlijiet artistiċi. AI, robotika, kollox. Kondizzjonijiet ta' saħħa, jinnaf, cancer, ALS, demenzja, kollox. Kondizzjonijiet tal-kliwi, kull tip ta' kondizzjonijiet differenti. U dawn ir-riċerkaturi tagħna għandhom l-idejat tagħhom. Jafu ħafna drabi xem bżonn li jippruvaw jagħmlu biex jaraw jekk fil-fatt l-ipotezi tagħhom hijiex dik li jaħsbu huma. Però għandhom bżonn il-fondi. U allura s-sodisfazzjoni meta jiġu bi proġett għandna bħala RIDT, Research Innovation Development Trust. Jiġu għandna u jgħiduli pereżempju ma għandna bżonn tant flus biċċa kbira jkunu sommhom sostanzjali. U inti tmur tħabbat il-bibin ta' nis fil-business, kbar, corporate clients, organizzazzjonijiet, NGOs, illi, huma dedikati propju għalhekk biex huma jagħmlu xi tip ta' attività u minn hemm jiġbru l-flus, dik il-flus tmur għar-riċerka. Hija sodisfazzjoni enormi. U mbagħad inti tara l-riċerkaturi li jkunu komplew ir-riċerka tagħhom li skoprew kellhom x'raġun jew le, jekk ma jkollokx raġun fir-riċerka dak mhux falliment, dik hija deċiżjoni li rridu nfittxu fi triq oħra. Li-nies inħobb ngħidilhom qabel ma kellna lajnuna b'Google, Waze u dal-affarijiet, kont tidħol fit-triq. U issib li hija no entry. Eżatt. X'tagħmel? Tirriversja u tara ssib minn fejn u tara minn x'imkien ieħor. Ir-riċerka hija hekk. Eżatt. Ir-riċerka hija hekk. Inti tidħol fit-triq u tgħid le taqgħu mhux se twassalna. Però dik li ssibt li inti hemm mhux se jwasslek, dik tippubblika.
Eżatt. Ħalli riċerkaturi oħra madwar id-dinja Ma jerġgħux ma jagħmlu. jerġgħux jagħmlu l-istess. U inti la taf li minn hemmhekk ma tistax tgħaddi, mela Ekku. taf li għandek bżonn tgħaddi minn Minn ximkien ximkien ieħor. ieħor. Jien taf x'oġobni jekk nisimak titkellem li inti kif fatt, inti you really flowed with life, vera hekk ġewk l-opportunitajiet, però dejjem kien hemm a common denominator f'dak kollu li għamilt jekk kantajt, jekk kont preżentatriċi, jekk kont politikanta, illum il-ġurnata tagħmel riċerka, isu ix-xogħol tiegħek huwa dejjem għas-servizz Iva. tal-pubbliku. Iva. Isek dejjem hemm dak kif ngħidu bl-Ingliż giving back. Iva. Dejjem hekk that giving back. Vera. U fir-riċerka jiena ma naħdimx fir-riċerka direttament għax ma rridx li forsi jkun hemm min jifhem ħażin, imma jiena fil-bidu ta' Marzu ħadd il-pożizzjoni ta' CEO ta' Research Innovation Development Trust. Qed nippruvaw nkabru t-tim kemm jista' jkun għaliex hemm ħafna xogħol li jrid isir. Imma vera dan is-sens ta' servizz u s-sodisfazzjon li tieħu lura meta tagħti. Okej, tajli jessovja mhux flusek. Le, Ma noqgħod attenta wkoll kif nużhom, Mhux hekk. trid toqgħod attenta Mhux ħafna. Imma mbagħad li tara r-riżultat tagħhom jinnaf hemm nies illi naf li dal-waqt nattendi ċerimonja tal-PhD għax ġibna scholarship aħna. Jiġifieri nkun ħabbat il-bib ta' xi ħadd u jgħiduli scholarship nitħajjar, u tiskanta s-suġġetti u l-areas u żgħażagħ ħafna nisa illi għandna ħafna nisa li qed jispeċjalizzaw fir-riċerka u din vera tagħmilli kuraġġ għaliex għandna pool ta' nies illi huma meravilja x'qed jagħmlu u naħseb illi huma ma jħobbux jidhru. Ħanajt kollox. U ġieli ngħidulhom trix nibagħtek fuq jintervistaw fuq no aħjar le. U ma jkunux iridu jidhru. U hija problema. Mbagħad għandna oħrajn iħobbu jidhru xi darba nibatlek il xi ħadd minnhom. Claudette qegħdin jgħiduli għala, vera domna, nala. Ma vera naħseb jiena nagħmluhom 3 kwarti oħra, żgur. Nagħmlu partu. Kollox, mela, qabel ma titlaq. Okay. Dina tawa. Mela, għek għandi xema, grazzi lil Valletta Glass. How nice. Kemm sabiħa. Kemm huma sbieħu dawn il-prodotti Maltin. Vera napprezzhom. Tajli mhux xema, imma it comes with love. Ħafna. Għek għandek fwiħa, grazzi lil Tajbix Perfumery u għawek. Ċawer qabel ġej. U għawek għandek trattament, grazzi lil Majoka, għal wara r-riċerka mbagħad mur tagħmel naqra messaġġ. How nice. Thank you. Jiena nistenna xejn minna din. Vera ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek u hekk din li inti kollox li tagħmel isek tieħu il-pjaċir tiegħek huwa vera li tara u tgħin. Ħanajdlek u nagħlaq biha. Jiena forsi qiegħda daqsxejn f'pożizzjoni privileġġjata llum illi dak li ma jagħmilniex kuntenta m'għandix għalfejn nagħmlu. U allura l-affarijiet li qed nagħmel f'ħajti bħalissa huma affarijiet li jtuni sodisfazzjon u li jiena kuntenta nagħmelhom. Jalla 2027 mela narak f'mużika. Tajjeb. Forsi xi ħadd jikbilha xi diska hekk. She's in. Tajjeb. U qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi il-Gebivella l-Makeup, il-Clint u l-tim tiegħu ta' Wed Studio għal xari, lil Valletta Glass għal ġojellerija tiegħi tal-lum, il-Morgan għal ħwejjeġ u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Welby's Supermarket, KFC, Dacia Malta, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi.